Bosta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex għaddew lejl ieħor bla dawl, b'ħafna jgħidu li għamlu lejl sħiħ bla provista dan fil-waqt li oħrajn għamlu ġurnata sħiħa mingħajr dawl f'din il-mewġa ta' sħana kbira. Il-postijiet li spiċċaw bla dawl jinkludu Ħallija, Birkirkara, żoni f'Ħalqormi, partijiet mill-Fgura, Ħażabbar, il-Gudja, Ħalaxa, il-Mellieħa, Raħal Ġdid, Bormla, il-Birgu u l-Kalkara. Anki partijiet mill-Madlena kienu bla dawl bir-riżultat li għal sena oħra kellhom jerġgħu joħorġu l-generators minħabba s-sigħat twal illi bosta residenti għattaw bla dawl. Din il-kriżi affettwat ukoll lin-negozji, ħwienet u ristoranti illi spiċċaw bi ħsarat estensivi u anka ikel illi kellhom jarmuh. Quddiem din il-kriżi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ressaq fil-Parlament mozzjoni urġenti sabiex tiġi diskussa din il-materja tant serja li qed timpatta il-ħajja ta' eluf ta' Maltin. Alex Borch jisħaq illi preżenta din il-mozzjoni fil-Parlament sabiex il-poplu ikun jaf id-dettalji kollha dwar x'qed iwassal biex kull sajf qed nispiċċaw f'sitwazzjoni bħal din. Qiegħed nitlob il-permess tal-Kamra sabiex ix-xogħol programmat tas-seduta tal-lum jiġi aġġornat bilan li tiġi diskussa materja definita ta' importanza pubblika urġenti. Il-materja definita hija tuħ ripetut tal-provvista tal-elettriku f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex u l-konsegwenzi serji li dan qed ikollu fuq il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Għawċi, fuq il-produttività tan-negozji, fuq il-kompetittività tal-pajjiż u fuq il-funzjonament tas-servizzi essenzjali. Apparti minn hekk Alex Borch fakkar ukoll li dan il-qtuħ qed jibqa' jseħħ għax qatt ma sar pjan ċar bejn l-awtoritajiet b'eluf kbar ta' turisti u barranin li qed ikomplu jitfgħu pis illi jidher li l-pajjiż ma jinflaħx għalih. Il-Kamra għandha tkun f'pożizzjoni tiddiskuti minnu fih is-sitwazzjoni, tisma' l-Gvern dwar il-kawżi tagħha, il-miżuri immedjati li ttieħdu u dawk fit-tul sabiex jiġi assigurat li din is-sitwazzjoni ma tibqax tirrepeti ruħha. Alex Borch saħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid jara li mhux biss isir jaf il-verità dwar x'investiment qed isir imma li l-poplu Malti ma jibqax sajf wara sajf jgħaddi minn din is-sitwazzjoni. Intant quddiem il-kriżi tal-enerġija, il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli sostnit fil-Parlament illi ser tagħti kelma dwar din is-sitwazzjoni dik illi ser tibqa' taħdem u barra l-Parlament iddikjarat li din is-sitwazzjoni ma tfissirx illi l-Gvern falla. Però qatt daqs daw l-aħħar 3 snin ma kien hemm gvern li investa daqshekk fis-sistema tad-distribuzzjoni, fis-sistema tal-provvista tal-enerġija tal-pajjiż. Jien ma ngħidx qed infallu fid-distribuzzjoni, jiena ngħid li qegħdin ninvestu. Bil-Ministru Dalli tibqa' tgħid li dan il-qtuħ ukkaġunat misħana u temperaturi għoljin.